Ħadd ma weġġa f'nirin kbar li ħakmu karozza ħabta u sabta f'ħadd tard il-kassew ħal-ħabta tas-sija fi triq l-Imdina meta xi raġuni karozza tal-għamla BMW saret ħuġġiġa nar. In-nar beda mill-magna u f'kemm trozza lib infirex mal-karozza kollha. Il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kellhom biċċa xogħol ibsa biex jikkontrollaw in-nirien. Anzjan ta' 79 sena mill-Marset isofri minn ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fil-Marsa. L-inċident seħħ fis-sija ta' 3 wara nofsinhar fi triq Ormi meta vettura tal-għamla Citroen misjuqa mir-raġel ta' 73 sena mill-Ħamrun laqtet lill-vittma bil-konsegwenza li ndarab gravi. Raġel ta' 49 sena minn San Pawl il-Baħar indarab gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku f'Burmarrat. L-inċident seħħ fis-6:15 ta' 2 filgħaxija fit-triq Burmarrat meta seħħet ħabta bejn mutur misjuqa mill-vittma u karozza misjuqa mir-raġel ta' 73 sena mill-Mosta. Il-vittma ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.